Da Josef, biex naqali għal Denis u anka Rodrik, hija jekk inħallu l-emozzjoni tiġri bina, jekk jiena biex niċċelebra, għax għandi dwejja, għax m'għandix nagħmel, immur għall-ikel, dak ir-reward huwa dejjem l-ikel, jiena awtomatikament ħajħodni kurrent. Illi jekk minn naħa l-oħra ngħid isma' jiena hemm dak ir-reward, pereżempju sibt filgħaxija, il-ħadd wara nofsinhar, ħadd pizza żgħira, flok selid, ħadd żewġ ta' simbit mal-ikel. Ħrixt ma tal-familja u ħadd il-ġelat wara. Dik li jgħidu la delayed gratification li jiena mort għal dak l-oġġett f'ħinu u f'waqtu, awtomatikament ħajjejna f'ħafna goals li għandna ħafna minna. Nafu l-problemi li għandna ta' saħħa, Josef. Bej 6 u 16 il-kanċer skont il-World Health Organization, il-WHO, huwa relatat direttament mal-obeżità. Mela da mhux qed nitkellmu fuq għax il-qmis ma tiġinix. Da qed nitkellmu fuq jista' jkun ħajja u mewt, kwarta ta' ħajja. Verissimo. Mela jekk jiena għandi issue, jekk jiena għandi problema, ma nistax ngħid għandi ftit il-ġelat ħadtu, m'għandix nagħmel ħadd ġelat ieħor, ma nafx ħanoqgħod nara waqt li qed nara l-programm ta' Josef, għamilt pletter ikel mimli gallettini. Jiena rrid ikolli pjan. Jiena rrid li ngħid isma' orrajt, hemm loku dak il-ġelat, però mhux illum, pereżempju, jew il-lejla. Mhux noqgħod niġri bl-emozzjoni, għax dik l-emozzjoni jsibu li waħda wara l-oħra twassal għall-iffangar. Għaxet nimmaġinak li ma nafx ġili xtaraw, anke jagħmlu cartoons, jagħmlu l-anġlu għaw u l-xitana u l-xitan jgħidlek di kamera dwar jgħidlek l-emmel suppost għamil inta għet n-esekaw. Jek nistaw nispiegawa. Badlonet, tafdux il-sarġera, kudu għara. Nistaw nispiegawa, hija il-short term pleasure u l-long term gains. Mela jek għadajem nimxie ma' short term xandi aptit, naraw ħafna problemi tan-nies fid-dinja, blandi aptit, pero mbagħad trid issib bilanċ ukoll tajjeb li jkollok kultant dak il-break iva. Però il-priorità, il-maġġoranza tal-ikel tagħna għandu jkun ikel li qed jgħinna naslu għall-ambizzjonijiet tagħna.